Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Eliksa Ġussalik bażar ix-xogħlijiet ta' rinnovar li għaddejjin fis-skola tal-Gvern fil-Ħamrun fejn iltaqa' mal-ħaddiema li għaddejjin bil-proġett li jrid jitlesta qabel il-ftuħ tas-sena skolastika ġdida. Filwaqt li sostna li l-Partit Laburista jirrikonoxxi x-xogħol siewi li qed isir anke f'dawn it-temperaturi għolin bħalissa, Ġussalik barat ħajr lill-ħaddiema għall-impenn u dedikazzjoni fost is-sagrifiċċji b'ħasħana kbira biex il-proġetti jitmexxew il quddiem u jitlestew fil-ħin. Id-deputat mexxej Laburista appella biex il-ħaddiema jibqgħu jieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa biex iħarsu saħħithom. Bħala partit illum ħassejna l għandna nirringrazzjaw lill-ħaddiema l-ħidma tagħhom, ħidma li trid issir matul dawn ix-xhur tas-sajf hekk kif l-iskejjel bħalissa jkunu magħluqin b'sagrifiċċju kbir għall-ħaddiema u allura bħala partit illum ħassejna li għandna ninżlu mal-ħaddiema sabiex nirringrazzjawhom tal-ħidma tad-dedikazzjoni tagħhom sabiex għada pitada ikompli jkollna aktar u aktar skejjel li jagħtu dinjità lill-qasam edukattiv imma joħolqu u jagħtu kwalità ta' ħajja aħjar lit-tfal liż-żgħażagħ tagħna illi jkunu għaddejjin bl-istudji tagħhom. Id-Direttur tal-Loġistika u l-Infrastruttura fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni, Silvio Azzopardi, rimarka li x-xogħlijiet ta' rinnovar qed isiru wkoll f'numru ta' skejjel oħrajn fil-pajjiż. Spjega li dawn l-investimenti huma parti minn ħidma usa biex aktar studenti u edukaturi isibu ambjent ta' tagħlim modern, sigur u adattat għal ħtiġijiet tal-lum. Qed isir xogħol infrastrutturali, estensiv, bażikament l-iskola qed tiġi ovvjament fl-ewwel fażi. Gradwalment qegħdin naqlaw is-servizzi kollha, qegħdin nagħmlu wkoll il-binijiet il-blok aċċessibbli anke għal persuni b'diżabilità. Fil-fatt qegħdin nagħmlu anke estensjonijiet ta' trombi, tal-lift, anke it-toilets ħajkunu magħmra għal persuni b'diżabilità u ovvjament biex nikkreaw faċilitajiet aħjar għat-tfal biex tkunu ħossuhom anke f'edukazzjoni inklusiva u jiġu ovvjament it-tfal għal qalbhom l-iskola.